B'investiment ta' 21 miljun euro għaddej xogħol fuq il-fabrika Food Factory li se tiftaħ il-bibien tagħha fi frar li ġej. Fabrika b'kunċett differenti hekk kif se sservi opportunità l-istudenti sekondari u post-sekondari sabiex f'dan il-post jitalmu dwar il-preparazzjoni u x-xjenza tal-ikel. Opportunità l-istudenti li hija frott ta' ftehim milħuq bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol u d-Direttur tal-Fabrika James Barbara. Il-fabrika se tħaddem mal-230 persuna fosthom koki u dulċira li se jassistu lill-istudenti fil-preparazzjoni tal-ikel. Għandna section fejn għandek product development, għandek ċina żgħira, speċi biex tipproda prodott, għandek laboratorju, food lab, għandek ħajkonna section għar-riċerka tal-ikel, ħajkonna kċejjen żgħar fejn hun jistgħu anki tfal jisajru xi ħaġa żgħira ġifieri biex jibdew. Mbagħad ħajkonna ovvjament il-food factory fejn jkollhom l-industrija tal-ikel l-esperjenza biex jaħdmu fl-industrija tal-ikel bħala prattika. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo faħħar dan il-kunċett li se joffri esperjenza ħajja fix-xogħol għall-istudenti. Fil-fatt, Frank Fabri, Direttur Ġenerali fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, spjega kif dan il-kunċett mill-privat jikkumplimenta l-politika tal-Gvern bir-riforma li ħabbar fis-sistema tal-edukazzjoni sekondarja. Wara li l-istudenti tagħna f'Malta se nkunu qegħdin niftħulhom ħafna aktar il-bibien. Se nwessawlhom l-esperjenza fit-tagħlim tagħhom. Jekk qabel kienu qed jitgħallmu home economics biex nagħti eżempju wieħed, se jibqgħu jitgħallmu dik id-dixxiplina imma se ntuhom iktar opportunitajiet.